Il-viżjoni tal-Partit Laburista fis-settur edukattiv, speċjalment fejn itlu l-iskejjel, kienet riflessa fiż-żjara li l-Ministru Evarist Bartolo, segretarju parlamentari Ian Borch għamlu fil-Kolleġġ San Nikola Skola Sekondarja Ħaddingli. Skola li bħala parti minn investiment sa' 55 miljun euro għall-bini ta' skejjel ġodda u rinnovar f'dawk eżistenti, din is-sena skolastika bdiet tilqa' 320 student u studenta ta' bejn 13 u 16-il sena. Il-Ministru tal-Edukazzjoni fakkar li kull investiment li saru qed isir fil-bini tal-iskejjel għandu lanaħħari li jorbot dejjem aktar l-edukazzjoni ma tħejja l-ħajja li segwi wara. Ħajja msejsa fuq għażliet differenti li jagħmel kull individwu. Imma tilħaqhom b'dawn l-għodda li hija warajja, imma tilħaqhom bil-3D printer, imma tilħaqhom bil-tablet, imma tilħaqhom b'modi differenti. Allura rridu li nofru esperjenza edukattiva li kemm jista' jkun tilħaq l-itfal tagħna. Dejjem aħna bitwemmin li mhux veru għaw tfal mhux tajbin għall-iskola għaw skejjer mhux tajbin għat-tfal. Għandha stant, skola bħal ta' Ħaddingli, mamra bl-aqwa faċilitajiet u l-aktar moderni, għandha servi ta' mudell għal skejjel oħrajn. Kull klass imbagħad mamra b'interactive flat panel li huma l-iktar moderni, all in one computer ukoll mill-aktar moderni, barja kondizzjonata biex skont anki it-temp l-istudenti ma jkunx hemm diffikultajiet u naturalment il-klassijiet għandhom rizorsi oħrajn relatati ma' suġġetti differenti biex jiġu użati waqt lezzjonijiet. Klassijiet komplementati b'laboratorji ta' xjenza tal-ikel u ta' teknoloġija, bi spazji kemm għat-tagħlim kif ukoll għall-prattika. Barra minn hekk, il-kamp tal-kulleġġ Sif Mifsud spjega li l-iskola inbniet u qed timxi fuq kunċett fejn kull klassi tkun dedikata suġġett partikolari li l-istudenti jkunu qed jitgħallmu dwaru. Meta kemm l-istudenti u kemm l-għalliema ikollhom post fej ix-xogħol tagħhom jistgħu jarmaw u jħalluh hemmhekk, għandek iktar ownership tal-post u tal-klassi. Allura meta student qed jidħol f'lezzjoni li għandu iktar kumdita f'dik il-kamra għax qed jara x-xogħol tiegħu l-għalliema qed tara x-xogħol ta' tfal għaddej. Hemmhekk nittamaw li jkollna u naħdmu x'ikun iktar tagħlim. Barra minn hekk dan jgħin ukoll biex bejn lezzjoni oħra l-istudenti ma jqattawx ħin twil bil-qiegħda jistennew mil-lezzjoni għall-oħra, imma jimxu anke minn klassi għall-oħra, allura nżidu wkoll daqs il-mobilità bejn lezzjoni oħra. Is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Ian Borch stqarr li x-xogħol fuq din l-iskola li issa titgawda minn mijiet ta' studenti kien ikkumplementat minn 8 miljun euro fondi Ewropej. Fondi li jingħaqdu moħrajn investiti fl-edukazzjoni. B'dan kollu fl-isfond il-Ministru Evarist Bartolo sostna l-importanza tal-għalliema. U għalhekk il-viżjoni tal-Partit Laburista fis-settur tinkludi proposti t-investiment fir-riżors umani. Saret sfida kbira u aħna rridu nappoġġaw il dawn in-nies tagħna li jaħdmu fil-qasam edukattiv għax mingħajrhom nistgħu nibnu kemm irridu skejjel, nistgħu nixtru kemm irridu teknoloġija, l-iktar ħaġa importanti huma n-nies tad-demm u l-laħam li jħobbu lill-istudenti u jgħinhom jiżviluppaw.